Fistqarrija maħruġa mill-web tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajer kif ukoll mid-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija ntqal li matul il-jum ta' tlieta kien missi li jibda il-Ministru tat Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia biex iwieġeb. Iżda dan ma kienx fil-Kamra tar-Rappreżentanti u fl-assenza tiegħu il-Ministru Imbonnici informa lill-Speaker li l-Ministru Farrugia nqabad fuq xogħol ieħor filwaqt li beda jwieġeb minfloku. Fil-verità l-ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar deputati nazzjonalisti kienu mal-Ministru Aron Farrugia li kien fil-bini tal-Parlament. Iżda staħba u ma daħalx fil-Kamra biex iwieġeb dwar il-każ żvelat mill-Midja Indipendenti ta' vjolenza minn uffiċjal ta' Transport Malta. Il-Partit Nazzjonalista saħaq li ma jista' qatt jaċċetta dan in-nuqqas serju ħafna minn suppost iwieġeb il-mistoqsijiet tal-poplu. Ma saħqu li dak li għamel it-tlieta l-Ministru Farrugia mhux xejn ħlif disprezz lejn il-poplu u anke lejn il-Kamra tar-Rappreżentanti u għad disrispett lejn il-poplu li eleġġi r-rappreżentanti tiegħu u nuqqas serju lejn il-ħin iddedikat għal mistoqsijiet parlamentari. Partit Nazzjonalista tenna li l-poplu għandu dritt tal-tweġiba, partikolarment mingħand Ministru li għandu jerfa' responsabilità politika għal emilu.